Il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri nieda l-programm tal-Għid Fawdex immirat tal-familja kollha. L-attivitajiet relatati mar-Randan il-ġimgħa l-kbira u l-Għid il-kbir Fawdex se jibdew minn nhar il-ġimgħa l-ewwel ta' Marzu u jibqgħu sejrin sal-aħħar tax-xahar, propju sal-Għid li din is-sena se jaħbad ma' jum il-Ħelsien il-31 ta' Marzu. Nadejna l-programm Arti Fiti u Tradizzjonijiet, programm mimli attivitajiet kulturali li propju ser jibda mill-ewwel ta' Marzu sal-aħħar tax-xahar, programm li fl-aħħar mill-aħħar ser ikun qiegħed jattira lejn il-Gżira ta' Għawdex diversi Maltin, diversi turisti wkoll tul dan iż-żmien fir-ranab tal-Għid il-kbir. Il-Ministru Camilleri stqar li lan huwa li mhux biss jiġi attirat it-turiżmu matul dawn il-jiem, iżda li jinżammu wkoll ħajjin u jissaħħu t-tradizzjonijiet u l-valuri li baqgħu jintirtu ma' żminijiet u dawk li jżuruna jkollhom l-opportunità li jesperjenzawhom. Filwaqt li ringrazzja lil ħaddiema fih dan il-Ministeru li jkunu għaddejjin b'ħidma ma taqtax biex għal darb'oħra iħejju programm ta' ċelebrazzjonijiet xierqa f'dawn il-jiem sagri, il-Ministru qal li l-programm ta' attivitajiet imsejjaħ l-Għid Fawdex jinkludi diversi funzjonijiet, proċessjonijiet tal-ġimgħa l-kbira, għadd ta' kunċerti ta' mużika sagra, esibizzjonijiet tal-arti viżiva, ċelebrazzjonijiet bl-istatwa tal-Irxoxt kif ukoll attivitajiet ta' tfal. Wieħed jista' jikseb aktar informazzjoni minn fuq is-sit eventsandgozo.com. Dan huwa wkoll wieħed mid-diversi programmi li nkunu qegħdin innegħdu minn staġun għal ieħor sabiex propju nibqgħu nagħmlu il-Għawdex, Għawdex ħaj, Għawdex mimli attività, Għawdex li fl-aħħar mill-aħħar jagħti pjaċir lil dak kollha li jżuruh.